COVID-19 bulletin biex nkun nistgħu nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni. Sfortunatament, llum ikollna nħabbru 29 imwiet fejn ukoll ġejna informati li kellna mewt persuna oħra, raġel ta' 90 sena, li dan kien irriżulta pożittiv fil-5 ta' Settembru u dal-persuna kien qed jingħata l-kura kemm fl-Isptar Mater Dei fl-Infectious Diseases Unit u kif ukoll f'xi ġranet f'St. Thomas Hospital. Il-bieraħ iddaħħal lura minn St. Thomas għal Mater Dei għaliex il-kundizzjoni tiegħu marret allar u sfortunatament dan il-persuna ħallina dal-għodu. Nagħtu l-kondoljanzi lill-familjari kollha. Bħala testijiet li għamilna dawn l-aħħar 24 siegħa kien ta' 2545 u minn dawn kellna 31 persuna li rriżultaw pożittivi. U allura it-total ta' pożittivi huwa ta' 2929. Kellna wkoll nies li fiequ permezz ta' testijiet li nagħmlu aħna wara li l-persuni ma jibqalhomx l-ebda sintomi. Kellna 70 persuna li fieq u bekk issa it-total ta' persuni li fiequ kien ta' 2261. U allura l-każijiet attivi li baqa' huwa ta' 639. Tajjeb ngħidu li aħna qegħdin inkomplu nsaħħu l-istrateġija ta' testing u sa issa mill-bidunet aħna għamilna 242,932 tests. X'inhi s-sitwazzjoni tan-nies li għandna fl-isptarijiet tagħna? Bħalissa fl-isptar fl-Infectious Diseases Unit għandna 6 persuni. F'wards oħra li huma attrezzati wkoll biex jieħdu ħsieb il-pazjenti tal-COVID f'Mater Dei għandna 8 persuni, l-ITU għandna 4 persuni, tajb ngħidu li 2 minn dawn il-persuni ma tantx huma f'qagħda stabbli. Boffa għandna 12 persuna, St. Thomas għandna 4 persuni u Mount Carmel għandna 3 persuni. Palma kon qegħdin naraw it-total ta' każijiet sal-bieraħ dejjem qiegħed issa ikompli jiżdied, però wkoll nibdew naraw skont kif tkun tiela it-trend line li l-każijiet ukoll qed jiżdiedu, però wkoll infakru li kellna numru minnhom li kienu ġejjin minn djar tal-anzjani u f'dawn l-aħħar ġranet rajna li t-total ta' każijiet mid-djar tal-anzjani issa naqas propju imma għaliex għandna djar fejn kellna numru minnhom li propju kienu pożittivi u aħna bqajna nittestjaw anka permezz ta' cohorting ta' dawk il-każijiet li huma pożittivi u dawk li ma jkunux biex dejjem innaqsu l-firxa. U jekk inħarsu wkoll lejn il-każijiet il-ġodda mingħajr l-immigranti li kellna minn Lulju law bħalma rajtu hemmhekk kellna l-sitwazzjoni fejn kellna peak u imbagħad bdejna rġajna niżlin u propju s-sitwazzjoni qiegħda bħalma qegħdin naraw ukoll fil-moving 7-day moving average fejn l-average tal-każijiet issa l-aħħar ġimgħa naqas meta kkomparat mal-ġimgħa ta' qabel. Però jridu niftakru li f'dis sitwazzjoni hija flessibbli ħafna, in-numri tagħna huma flessibbli ħafna u importanti wkoll li aħna nkomplu nsegwu dis sitwazzjoni għaliex issa iżjed ma noqorbu lejn l-istaġun fejn anke jibdew il-każijiet tal-influwenza wkoll hemmhekk jista' jkollna wkoll iktar żieda. Jekk inħarsu naqra lejn il-clusters li kellna propju f'dan l-aħħar ġimgħa meta mqabbel ma' dak li kien qed jiġri qabel naraw li xorta għandna il-predominanti li kellna il-każijiet ta' clusters li huma relatati ma' każijiet fil-familji. Aħna hawnhekk meta jkollna każ familja dejjem npoġġu lill-kuntatti tal-familja fil-kwarantina imma wkoll nofru li dawk in-nies jagħmlu t-testijiet. Ħalli bekk aħna n-nies li jkunu f'kuntatt nkun nistgħu nidentifikaw min huma dawk li huma pożittivi. Ikonna sitwazzjonijiet fejn ikollok nies li qegħdin jgħixu fl-istess familja imma anka permezz ta' provokazzjonijiet li jkunu qegħdin jittieħdu fil-familja stess. Anka jiddependu wkoll kemm dak il-persuna li jkun pożittiv ikun qiegħed propju ngħidu li jxeddja l-virus, kemm hu jkun infettiv lil ħaddieħor. Sibu sitwazzjonijiet fejn ikollna każijiet pożittivi, però sibna wkoll każijiet fejn inti jkollok familja persuna waħda li huwa pożittiv.
Dan huwa importanti għaliex naraw li permezz ta' mezzi anka ta' kontroll propju fil-familja stess fejn inti ikollok il-każ li huwa pożittiv, hemmhekk ukoll tista' propju tevita trasmissjoni. Però l-importanza tal-kwarantina għal dawk il-close contacts dejjem hija importanti ħalli jekk joħroġ xi ħadd li huwa pożittiv ma jkunx qiegħed iferrixa lil ħadd ieħor. U propju f'dan l-aħħar ġimgħa allura sibna 76 persons li kienu relatati ma' family clusters. U bad kellna dawk il-gatherings li għandek nies li jew ħbieb jew inkella membri tal-familji li jiltaqgħu flimkien fejn kellna 11 persuna li kien relatat ma' dawn il-clusters. Workplace ukoll kellna numru ta' clusters ukoll hemmhekk u kellna 21 persuna li kien relatat ma' clusters fuq il-post tax-xogħol u hawnhekk dejjem qegħdin nappellaw lill-employers biex jieħdu l-mezzi ta' provokazzjoni kollha mill-linji gwida li qegħdin ukoll fuq il-website tagħna li tistgħu issegwuhom biex huwa importanti li nevitaw trasmissjoni minn persuna l-oħra fuq il-post tax-xogħol kemm għal persuni infushom, kemm għal produttività, imma anke wkoll niftakru li jekk għandek persuna li huwa pożittiv hemmhekk tkun qed titlef iktar impjegati għaliex dawk li jkunu identifikati bħala close contacts ikollhom jmorru kwarantina. Kellna 6 każijiet li huma relatati mal-entertainment industry, u mbagħad kellna 2 każijiet li huma importati u kellna 29 każ li huwa relatat ma' nursing homes. Il-każi attivi tal-COVID bħalma qegħdin taraw minn din il-figura qegħdin naraw li kellna numru ta' każijiet li telgħu mbagħad irġajna tlajna, nżilna xi ftit il-każijiet però irġajna tlajna fil-pożizzjoni li qegħdin minħabba żieda ta' każijiet anka fid-djar tal-anzjani. Dan ħarsu lejn għawdex bħalissa għandna 5 każijiet li huma attivi mill-każijiet totali li għandna. Għawek id-din naraw ukoll is-sitwazzjoni ta' l-età ukoll tal-persuni fejn id-din naraw ukoll li għatanna sitwazzjoni fejn dawk in-nies li għandhom iktar età qegħdin jibqgħu jiġu affettwati propju anka b'impatt fuq il-low people's homes u dan huwa importanti li aħna nkomplu nsegwuha ħalli nipproteġu iktar il dawk l-anzjani li huma iktar friskju ta' komplikazzjonijiet jekk jaqbadhom il-COVID. Infatti bħalma rajna l-imwiet li kellna kienu dawn kollha f'nies anzjani li hija sfortuna li hemmhekk ikunu qegħdin naraw imwiet li huwa relatat mal-COVID u huwa imwiet ukoll li kemm nistgħu nippruvaw nevitaw. L-età medja tal-każijiet li kellna issa propju qegħdin naraw li kellna l-età medja hija ta' 45 years. Is-swabs komplejna nżiduhom aħna fejn għanna il-swaps li qegħdin isiru kemm Malta fil-ħabs tagħna, bħalma qegħdin taraw u anka f'Għawdex ukoll għandna l-ħabb f'Għawdex biex aħna wkoll nresqu qrib lit-testjar ħalli anke l-awċin ikun jistgħu ikollhom identifikazzjoni ta' każijiet li jkunu pożittivi immedjata. Infakkarkom li kemm hija importanti d-distanza soċjali dawn il-miżuri li aħna qegħdin fil-post u għadhom hemmhekk kemm li ma jsirux mass events, kif ukoll ir-risk assessment jekk ħajsir xi attività li ħatkun ta' iktar minn 100 persuna u anka l-importanza tal-capping ta' 100 persuna għal ġewwa u 300 persuna jekk ikunu qegħdin barra. U dejjem nappellaw biex ma jsirux stand-up events, infatti qiegħda fil-liġi wkoll għaliex hemmhekk inti ħajkollok iktar kuntatt persuna ma' oħra. L-użu tal-maskri importanti, dawn huma l-postijiet fejn huma obbligatorji bil-liġi, fejn inti għandek retail outlets, fuq trasport pubbliku, fuq il-vapur ta' Għawdex, l-airport, u anka meta titla propju fuq il-flight, sea terminal, u anka jekk tkun qiegħed tħolġa postijiet pubbliċi li huma fuq ġewwa. Importanti imma wkoll barra li dawn huma obbligatorji, dejjem infakkarkom li issa wkoll anke kif tgħid l-Aqda Dinja tas-Saħħa naraw li l-użu tal-maskri qed jagħti kontribut biex kun jista' jnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni. Alla l-appell tagħna huwa jekk kif inti ħriġt barra mid-dar hemm ċans kbir li tista' tiltaqa' ma' persuni oħrajn, tajjeb li tintlibes il-maskra ħin kollu. Ħalli bekk dejjem nkun nistgħu nużaw mill-aħjar rodda li għandna. Meta nħarsu lejn l-Amber countries, ġifi dawk il-pajjiżi fejn naraw li għandhom rata ta' trasmissjoni u li propju
jista' jsir li vjaġġar għalihom, aħna nagħmlu dan l-assessment u mill-assessment li għandna għal dil-ġimgħa ma hemmx iktar żieda u allura għadna dawk il-pajjiżi li nies li ġejjin minn dawn il-pajjiżi jridu jġibu wkoll il-riżultat ta' PCR negative test magħhom. Tajb ngħid ukoll li nirringrazzja wkoll il-laboratorju tagħna f'Mater Dei li qed jaħdem flimkien mal-Environmental Health u anka il-Health Promotion Disease Prevention Directorate u il-Public Health COVID Team kollu fejn hemmhekk ukoll żidna sa magna oħra wkoll fl-airport u allura qegħdin ikollna iktar faċilità li nagħmlu iktar testijiet ukoll. Il-pajjiżi huma minn Romanija, minn Spanja, minn Barcellona, Girona u Madrid, Czech Republic, Tunizja u minn Franza. Franza propju minn Pariġi u Marseille. Dawn huma t-testijiet li għamilna sa issa għamilna 609 u minn dawn ħarġu 12 li huma pożittivi, ġifi dawn huma każijiet li qbadnihom permezz ta' din ukoll il-liġi li għamilna u allura evitajna li jista' jkun hemm firxa minn dawn il-persuni. F'dan l-aħħar ġimgħa għamilna 153 u minn dawn sibna każ wieħed pożittiv li ġie minn Franza. Dejjem infakkarkom fil-miżuri ta' social distancing, l-użu tal-maskri u hand hygiene u dejjem irridu nipproteġu lil vulnerabbli. Palma rajtu kellna dawn it-tifqijat fil-djar tal-anzjani, imma wkoll rridu niftakru wkoll f'dawk l-anzjani li qegħdin fil-komunità. Infatti kellna wkoll mill-imwiet li kellna li kienu ġejjin minn anzjani li kienu fil-komunità. Allura kemm huwa importanti li nipproteġuhom kwalinkwa mod li ngħinuhom f'dawk il-bżonnijiet li għandhom u anka li jekk aħna mmorru għandhom ukoll immorru għal bżonnijiet tagħna ma importanti li wkoll jintlibsu l-maskri ħalli bekk aħna nkun nistgħu nevitaw li persuni li jkunu qegħdin imorru pereżempju postijiet ta' xogħol jew postijiet oħra jkun jistgħu innaqsu l-riskju lill-anzjani tagħna. Fakkarkom li jekk niżviluppaw xi sintomi importanti nibqgħu id-dar u nċemplu 111 u minn hemmhekk nkun nistgħu jagħtukom appuntament biex nkun nistgħu nagħmlulkom iswab. Dejjem infakkarkom li bħallum ġimgħa konna nidejna wkoll il-COVID Alert Malta li hija l-Contact Tracing App fejn hawnhekk din l-app hija importanti ħafna fejn ħatejna fil-contact tracing. U tajjeb ngħidu li kellna uptake tajjeb ħafna, infatti dawk li kienu f'Android kellna 43,334 downloads tal-app u dawk li għandhom l-Apple 16,394. Kellna wkoll rekord tajjeb ħafna ta' nies li propju daħlu fil-website biex ziru jafu iktar dwar din l-app u anka probably download jawa minn hemmhekk ukoll fejn kellna 30,410. U sa issa diġà tajna 6 persuni li ħarġu pożittivi li dawn meta kellemnihom kienu taw propju kienu downloadjaw l-app u tajnihom il-kod. U allura hemmhekk issa nistennew li jkollna iktar nies li meta naraw li huma pożittivi huma ikunu wkoll nistgħu intuhom il-kod. Fakkarkom li iżjed ma jkun hemm nies li jniżlu din l-app, iżjed ħataħdem aħjar għaliex iżjed ħajkollok il-persuni li jekk jinqabdu li huma pożittivi ħajkun hemm iktar ċans li ħajkollhom l-app u allura hemmhekk imbagħad il-persuna jingħata il-kod, meta jingħata il-kod dan toħroġ messaġġ lil dawk il-persuni li kienu f'kuntatt miegħu f'dak il-perjodu li seta' kien infettiv għal 15-il minuta u f'distanza ta' inqas minn 2 metri. Mbagħad dawk il-persuni li jirċievu dal-messaġġ nappellawlhom biex iċemplu l-111 hemmhekk nagħmlulkom assessment u anke nibbukjalkom test u ntukom il-pariri ta' x'għandu jiġri. Importanti li niftakru li din hemm privatezza sħiħa. Ġifieri ħadd ma ħajkun jaf min kien il-każ pożittiv. Jekk għandek l-app mhux taħdem bil-GPS, ġifieri ħadd ma ħajkun jaf inti fejn kont jew inkella fejn inti mort minn post għal ieħor. Hija kompletament privata u kollox jett ukoll skont il-GDPR regulations. Dejjem nappellalkom biex tiddownloadjaw l-app. Jiena downloadjajta mill-ewwel, infatti kont waħda mill-persuni li konna qegħdin ukoll nagħmlu testing tagħha, tajjeb, u nemmen fiha din l-app għaliex inħoss li t-teknoloġija
moderna tal-lum tista' tgħin ħafna wkoll biex aħna nkomplu nsaħħu dak il-limitazzjonijiet ukoll li għandu bħala l-persuna. Irridu niftakru li n-nies jistgħu ma jiftakrux ma' min eżatt kienu, jew inkella ma jkunx jafu eżatt kemm damu ma' persuna, u allura permezz ta' din l-app tista' taqbad dawk il-każijiet ukoll li l-moħħ tal-persuna ma jkunx qiegħed jiftakar. Din ukoll qiegħda titħaddem f'pajjiżi oħrajn, u allura hemmhekk mill-esperjenzi li qed ikollna hemmhekk dejjem inkomplu nużaw kwalinkwa għodda li għandna għad-dispożizzjoni tagħna biex aħna nkun nistgħu iktar nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Xtieq wassal naqra messaġġ bl-Ingliż. Welcome to the COVID Medical Bulletin. It's unfortunate today to announce the 29th death in a 90-year-old gentleman, which happened this morning. This person was positive on the 5th of September. He had been admitted to hospital. He was being cared for at Mater Dei and St. Thomas Hospital, and he passed away this morning. From a total of 2,545 swabs, we have identified 31 positive cases over the past 24 hours, so the total number of positive cases is 2,929 cases. We had 70 cases who have recovered, so the total recovered cases is 2,261, and this will leave us with 639 active cases. We appeal to everyone to take care of the COVID preventive measures related to social distancing, trying not to be so close to other people, avoiding gatherings and crowds. It's very important as well to wash your hands and sanitize your hands very regularly, and the use of masks. We have areas where masks are obligatory. However, we appeal to everyone to wear the masks when you're outside as much as possible so that you can decrease the risk of transmitting it to other people, so we can reduce the spread. I appeal to everyone as well to download the COVID Alert Malta app, which is very important for contact tracing. It will support the contact tracing that we do as part of the public health COVID team. However, it's important to use the modern technology that we have in our hands so that it will continue to enhance the control of COVID. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Hi, Professor Gauci, Laura Calleja from Malta Today. We have two questions. Regarding the death that was announced this morning, the woman tested negative twice, once on 28 August and the other on 9 September. Can you tell us whether she recontracted the virus or that the virus was still lingering in her system when she eventually tested positive again? And our second question is regarding St. Joseph's Home. What is being done to tackle the outbreak, and how is the home handling the short staff, since a lot of them are in quarantine or have tested positive themselves? And also, why have you not declared a state of emergency within the home? Thank you. So, thank you very much, Laura. This is an important question regarding a person who had been tested positive. We follow the criteria and the protocol for declaring a person who is then recovered, also referring to the numbers that we give you every day. So the protocol is that when you have someone who is positive, we follow the positive case, and when you have 14 days past the positive result, if that person had been symptom-free for 3 whole days, then we repeat the test, and if the test is negative, then that person is declared as recovered. However, both locally and even abroad, in fact, the first case was identified in Hong Kong, we started seeing that some of the persons who would have been declared negative may become positive again. F'din is-sitwazzjoni li nagħmlu hija li aħna qegħdin ukoll nimxu fuq il-linji gwida li ħarġet l-ECDC. Infatti, milux għada kemm ħarġet dokument tal-linji gwida l-ECDC fuq dawn il-sitwazzjonijiet fejn ikollok każ pożittiv, ikun ħareġ negattiv u mbagħad jerġa' joħroġ pożittiv. U hemmhekk għandek sitwazzjoni li jista' jkollok żewġ scenarios li jew il-persuna ikollu recurrence tal-virus, jew inkella il-persuna ikun seta'
iltaqa' ma' virus darb'oħra u allura hemmhekk dik li jgħidulu reġa' kellu reinfection. Aħna bħalissa nafu li kellna 4 każijiet simili bħal dan ukoll u bħalissa qegħdin nevalwaw dawn l-4 każijiet ħalli naraw eżatti skont dawn il-kriterja li ħarġet li CDC kif ħaniklassifikaw dawn il-persuni. L-iktar ħaġa importanti għal pubbliku hija li nifhmu li jekk inti persuna jkollu sintomi anke qabel kien diġà pożittiv u anka jekk hu ġie ddikjarat li kien mbagħad fih, importanti li mill-ewwel jerġa' iċempel il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nerġgħu nagħmlu t-test għax l-iktar ħaġa importanti hija li meta inti għandek persuna li huwa pożittiv li hemmhekk ikun qiegħed jista' jferrex lil ħaddieħor li dan ma jkunx qiegħed persuna li qed jiltaqa' ma' nies oħrajn. Fuq St. Joseph sa mill-bidunet kif bdew l-ewwel każijiet hemmhekk qed jimxu fuq infection control measures fejn inti il-każijiet li jkunu pożittivi ikunu identifikati u iżolati għalihom, dawk in-nies li skont l-assessment li jsir u kienu f'close contact ma' dawn il-pożittivi jiġu kwarantinati, imma wkoll li għandek dawk il-kumplament li jkunu mbagħad negattivi bħalissa fil-każ ta' St. Joseph dawn il-persuni baqgħu jinżammu hemm ġew. Infatti li għamilna f'St. Joseph hija li ma jkollokx nies qegħdin jitlu jew joħorġu minn din il-home ħalli bekk inti jkollok containment ta' s-sitwazzjoni kollha. U jekk hemm nies li joħorġu mill-home, irid ikun hemm assessment tajjeb ħalli naraw x'kundizzjonijiet jistgħu ikunu qegħdin joħorġu bihom. Tajjeb ngħidu li dan l-aħħar ġranet rajna li n-numru ta' każijiet li qed jiġu żviluppati minn St. Joseph Home huma dejjem qegħdin jonqsu, infatti mill-31 cases li propju ħarġu llum ħarġu 2 biss li kienu minn St. Joseph u hemmhekk qegħdin nagħmlu t-testijiet kull 3 ijiem, kull jum isiru t-testijiet, però kull 3 ijiem kull persuna qed jiġi imissu jerġa' jagħmel it-test. Dan huwa l-uniku mod li inti tista' tibqa' tiffollowja dan il-każ. Bekk permezz ta' infection control measures, containment, isolation, hemmhekk tibda tikkontrolla t-tifqija li jkun hemm f'din il-home. U propju dak huwa kif ħdimna aħna l-awtoritajiet tas-saħħa flimkien ukoll mal-Ministeru responsabbli mill-anzjani. Insellimlek, Prof. Żgawċi, għandna 3 mistoqsijiet għalik illum. Illum Dr. Tanja Malillo qalet biex l-tfal ma nibatuhomx extracurricular activities. Imma minnaħa l-oħra l-Malta Entertainment Industry and Arts ikkonfermat li l-protokolli li ttieħdu minn dawn l-iskejl huma online ma' dawk li l-awtoritajiet tas-saħħa li ovvjament jaqgħu taħtek u flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni saru in place. Prof. Żgawċi, inti taqbel ma' dak li qalet Dr. Malillo xtajt lil dawk l-iskejjel li diġà fetħu l-bibien tagħhom lill-istudenti dil-ġimgħa u li wkoll għamlu investimenti neċessarji skont il-protokolli. It-tieni mistoqsija hija wkoll dwar l-iskejjel. Illum ġejna informati li l-iskola tal-Knisja fir-Rabat se tkun qiegħda tpoġġi lill-istudenti kollha ta' Year 3 f'klassi waħda u dan se jammonta total għal 48 student. Taħseb li dan huwa sigur għas-saħħa tal-istudenti u l-għalliema? U l-aħħar mistoqsija, il-Ministeru l-Edukazzjoni illum qal li l-iskejl kollha tal-Istat se jużaw metodu fejn l-istudenti mhumiex se jidħlu kollha f'daqqa imma se jibdew l-iskola f'dati differenti skont il-grupp tas-sena li jkunu li għandhom huma. Dan kif se jkun ta' benefiċċju għas-saħħa s-sigurtà tal-istudenti u l-għalliema meta ġimgħa wara dawn l-istudenti u l-għalliema se jkunu għadin l-iskola f'daqqa. Grazzi. Mela, din il-situazzjoni fejn inti kollok issa nibdew it-tfal imorru lura lejn l-iskola u nafu li hemm ħafna tfal ukoll ikunu qegħdin imorru postijiet oħra kemm għal reliġjon, kemm għal xi extracurricular activities li jkollhom u anka li inti fl-iskola stess ukoll qegħdin ukoll jingħataw diversi lezzjonijiet li huma relatati mal-kurrikulum kif ukoll mal-arti. Aħna kif ukoll tajjeb qalu l-entertainment industry ukoll li bażikament aħna qegħdin ħdimna flimkien sa mill-bidunet biex aħna naffaslu dawk il-protokolli
li huma relatat ma' guidelines ta' mitigazzjoni. Dejjem infakru li f'sitwazzjoni bħal din aħna nistgħu naraw x'namlu biex nimmitigaw ir-riskju. Ġifieri ħadd naqqas ir-riskju m'intix ħaġġibu zero. Però iżjed ma tieħu mezzi ta' mitigazzjoni, iżjed inti tnaqqas iċ-chances li jista' jkollok jew xi ħadd mit-tfal jew inkella xi ħadd mill-istaff li jkun qiegħed jaħdem f'dawn il-postijiet. U allura l-iktar ħaġa importanti hija li jsir enfasi sħiħ fuq dawn il-mezzi ta' mitigazzjoni biex meta inti tipprova tnaqqas ir-riskju kemm tista' tipprova tara li t-tfal ikun jistgħu jattendu l-iskola l-attivitajiet li huma bżonjużi biex bekk kemm nistgħu ma nkunux qegħdin innaqsulhom minn dak li t-tfal għandhom bżonn imma fl-istess ħin nkunu qegħdin nipproteġulhom ukoll saħħithom. U tajjeb ngħidu wkoll li aħna ħdimna tajjeb ħafna mal-setturi kollha biex il-prinċipji bażiċi li huma ta' kemm tista' iżżomm il-gruppi żgħar kemm tista' u hekk ukoll relatata ma' it-tielet mistoqsija tiegħek li hija fejn jkollok gruppi kbar. Iżda ma jkunu żgħar in-numri iżjed aħjar għaliex meta għandek numri iżgħar hemmhekk għandek inqas ċans li xi ħadd minnhom ħajkun qiegħed pożittiv u jgħaddija lil ħadd ieħor u allura għandek inqas ċans ta' trasmissjoni u li taffettwa iktar gruppi ikbar. Prinċipju wkoll li japplika li inti jkollok it-tfal fil-klassi stess ma jkunux qegħdin qrib ta' xulxin u għalhekk hemmhekk konna daħħalna l-prinċipji li d-desks irridu jkunu il-bot minn xulxin u anka fit-tfal li huma ikbar ukoll jilbsu il-maskri waqt li huma qegħdin ukoll fil-klassi. Għaliex hemmhekk nafu li bħal medna f'komunitajiet oħra bħal medna fil-workplaces hemmhekk ukoll fil-kbar, speċjalment fis-sekondarja hemmhekk nistgħu innaqsu kemm nistgħu. Fix-xejn iż-żgħar ikunu qegħdin joħorġu minn dak il-bubble tagħhom, tajjeb, hemmhekk x'in joħorġu fil-kultur u mbagħad dawk għandhom jilbsu l-maskra. Dawn huma l-prinċipji kollha li aħna bbażajna kif ħanimxu l-qudiem. Kif ħanimxu l-qudiem issa la darba ikun hemm il-ftuħ propju tal-iskejjel. Good afternoon, Professor Gauci. I'm Benjamin Abella from Love in Malta. 2 questions, please. So, how many COVID-19 related deaths have come directly from care homes? And when you were going to reopen the airports and loosen measures, were you expecting that deaths will simply be a collateral damage in favor of Malta's economy? Jekk inħarsu lejn l-imwiet minn l-old people's homes, kellna żewġ imwiet li kienu minn ta' Simblija, kellna żewġ imwiet li kienu minn ta' Casa Antonja u 3 imwiet li kienu minn ta' San Giuseppe. Dawn huma imwiet li aħna għalina huma xi ħaġa li ridna nevitaw. Għaliex nafu li dejjem ħdimna biex nipproteġu lill-anzjani. Kien irnexxinna fl-ewwel wave li ma jkollniex dawn l-imwiet, però la darba ġew affettwati il-homes, hemmhekk rajna li anka sforz ta' dak kollu li sar biex tnaqqas il-firxa xorta kien hemm anzjani li ġew affettwati u xorta kien hemm anzjani li mietu. Kull mewt għalina hija xi ħaġa li ma rridux tiġri. U bħalma qedna xejn ma jista' jsottwixxi l-ħajja ta' persuna. Warlof sinar tajjeb, Professor Gauci naġil mifsud minn Television Malta għandi 3 mistoqsijiet. L-ewenet ġimgħa l-oħra deskrivejt is-sitwazzjoni bħala waħda serja u f'ġimgħa sitwazzjoni kemm forsi n-numru naqsu xi ftit l-imwiet żdiedu, sitwazzjoni pjuttost marret għall-ar. Sa dan it-tant la tħabbru miżuri ġodda, l-aħraxu l-miżuri eżistenti, is-sitwazzjoni ma timmeritax li jsir dan hemm professjonisti li anke kommentaw illi f'Marzu tieħdu ċertu miżuri imma issa għaliex xejn. Isu silenzju li tarraġ f'dak is-sens. Tieni mistoqsija issegwi ftit il-mistoqsija tal-kollega tiegħi dwar l-iskejjel. Isu fl-iskejjel hemm il-kunċett tal-bubbles imma la darba ħajmorru dawn l-attivitajiet ekstrakurrikulari wara l-ħin tal-iskola, katekezi, futbol, drama.
dal-kunċett tal-bubble ħajintilef jekk ħajmorru dawn l-attivitajiet, x'inhi r-rakkomandazzjoni tiegħek f'dak is-sens. L-aħħar mistoqsija hija dwar l-anzjani semmejniha ħafna llum fid-dawl tal-imwiet u żieda fil-każi fejn jidħlu d-djar tal-anzjani. Ma taħsibx li hemm bżonn miżuri biex inwaqfu t-tixrid tal-każi fid-djar tal-anzjani bħal pereżempju kif kellna f'Marzu li l-ħaddiema f'dawn id-djar tal-anzjani jkunu għalihom ukoll jibqgħu fid-dar pereżempju. Grazzi ħafna. Grazzi. Mela, Iva, dil-ġimgħa infatti rajna iktar imwiet li ħafna drabi meta inti jkollok numru ta' każijiet li jiġu affettwati, rajna dik l-spike li kellna propju l-ġimgħa l-oħra f'numru ta' każijiet fid-djar tal-anzjani, hemmhekk imbagħad kun qed tara li wara xi ġranet jista' jkollok l-impatt fuq l-imwiet. Fatti jekk tħares naqra li trends tal-imwiet, ħafna drabi meta inti tara li għandek spike f'numru ta' każijiet, speċjalment li jaffettwaw nies li huma vulnerabbli, tara li ġranet wara mbagħad ikollok l-spike tal-imwiet. Din hija xi ħaġa li nafuha u għalhekk aħna dejjem qegħdin inkomplu nipprevenu kemm nistgħu f'dawn il-każijiet li huma vulnerabbli u anke prevenzjonijiet fid-djar tal-anzjani. U din norbota wkoll mal-aħħar mistoqsija fejn fid-djar tal-anzjani mill-bidunet kien hemm il-mezzi ta' prevenzjoni u anke f'din il-mewġa li kellna issa kien hemm il-mezzi ta' prevenzjoni u anke il-mezzi qed jittieħdu mhux biss f'dawk id-djar li għandna issa affettwati, imma anke dawk id-djar li m'għandhom l-ebda każ li huwa affettwat, hemmhekk ukoll qegħdin dawn ukoll jiġu ukoll investigati mill-infection control biex naraw li huma għandhom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn biex huma jieħdu l-mezzi ta' prevenzjoni biex nevitaw li ikun hemm xi każijiet u li jinfirxu. Barra minn hekk ukoll fid-djar kollha tal-anzjani saħħaħna wkoll it-testjar iktar. Ħalli jekk ikun hemm xi każ anke f'dawn li m'hemm l-ebda sa issa, jinqabad mill-ewwel għaliex la darba inti taqbad l-ewwel każ importanti li dan ikun iżolat ħalli bekk ma tkunx qiegħda tinfirex għal djar oħra. Il-modelli ta' kif jaħdmu l-carers kienet fuq żewġ modelli meta kellna l-ewwel wave li kellek djar tal-anzjani li kienu qed jaħdmu b'sistema ta' lockdown fejn kien hemm il-carers li qegħdin jgħixu propju fid-dar u mbagħad jinbidlu wara kull 3 ġimgħat. Hemmhekk ħadmet, però kien hemm ukoll homes oħra li ma kinux qegħdin jaħdmu b'dal modell u permezz ta' strict infection control measures ukoll irnexxielhom li ukoll ma jkollhomx każijiet. Bħalma dejjem ngħidu, f'dal każijiet importantissimu huwa l-infection control li inti tevita li jista' jkollok firxa minn persuna għall-oħra li dawn il-mezzi jittieħdu kemm f'dawk li hemm diġà każijiet imma wkoll f'dawk li m'hemm xejn. U l-importanza tal-testjar regolari biex inti dejjem taqbad il-każijiet mill-ewwel. U anke issa ħadna l-miżura ilna issa diġà numru ta' ġimgħat fejn il-viżitaturi relatives ma jkunux qegħdin ikollhom kuntatt dirett mal-anzjani li dik hemmhekk naqqasna sors ieħor. Rridu niftakru wkoll li din hija sitwazzjoni li hija fit-tul. Ġifieri li inti jkollok il-carers, speċjalment carers li huma wkoll għandhom familja tagħhom li inti ħajkunu qegħdin lockdown il-ħin kollu hemmhekk tispiċċa f'sitwazzjoni li hija naqa' diffiċli wkoll għall-carers tagħna. U allura huwa importanti li l-carers ikunu wkoll huma qegħdin jieħdu ħsieb ukoll x'attivitajiet jagħmlu barra il-ħin tax-xogħol tagħhom ħalli dejjem huma jnaqsu r-riskju tagħhom li jista' jkollhom ukoll infezzjoni mill-komunità. Fuq l-iskejjel u fuq attivitajiet oħra li joħorġu barra, aħna wkoll fil-linji gwida li wkoll gwidajna postijiet oħra ta' barra l-iskejjel dejjem edna li kemm jistgħu jridu jżommu l-kunċett tal-bubbles, ġifieri jekk dawn qegħdin imorru, pereżempju l-lezzjonijiet tar-reliġjon jew inkella lezzjonijiet ta' arti, ma joqgħodux jitbidlu bejniethom, ħalli inti dejjem tnaqqas kemm inti jkollok kuntatti tfal bejniethom. Xtaqt insaqsi dwar jekk kienx hemm xi żviluppi ġodda marbuta mal-vaċċin, jekk hemmx data prevista u Malta kif se benefika. Grazzi. Grazzi. Iva, fuq tilqima aħna ġojnjajna l-Joint Procurement tal-Unjoni Ewropea fejn l-Unjoni Ewropea tkun qiegħda tagħmel it-taħdidiet mal-kumpaniji biex hemmhekk kun jistgħu jġibu l-aħjar ukoll
pakkett għal pajjiżi li jkunu daħlu f'dan il-joint procurement. Aħna lina bħala Malta pajjiż żgħir li n-numru ta' vaccines li jkollna bżonn huwa żgħir komparat ma' pajjiżi kbar oħra huwa iktar ta' benefiċċju għaliex hemmhekk nkunu qegħdin nitlu f'procurement li huwa ħafna ikbar. Aħna bħalissa qegħdin ukoll flimkien mal-Unjoni Ewropea nsegwu wkoll dawk it-trials li huma għaddejjin ukoll biex dejjem nkunu naraw x'qiegħed jiġri u nkunu iktar marfin. Ħalli anke aħna nkunu waqt li qed nippjanaw ukoll l-istrateġija ta' kif aħna la darba tasal din it-tilqima nkun nistgħu wkoll nagħtuha lill-poplu Malti. Ġifieri d-data bħalissa qatt m'għandniex għaliex irridu nibqgħu nistennew ukoll dak li jkun qed jiġri fl-Unjoni Ewropea, dak li qed jiġri minn dawn il-kumpaniji u anke meta mbagħad jgħaddu l-EMEA li hija wkoll il-Regulatory Agency li propju tilliċenzja dawn il-vaccines. Wara nofsinhar tajjeb, Professur Gawci, ġiex mistoqsijiet jekk jogħġbok. Rajna xi kummenti fuq il-midja soċjali li r-rata tal-imwiet li għandna bħalissi jola mis-soltu, ma nafx jekk għandekx xi ċifri li tista' tipprovdinna. U għalfini ta' dawk li jsegwuna bil-Malti forsi nieħu mill-mistoqsija tal-kollega l-każ tal-persuna li mietet wara li kienet fieqet u qabel kienet pożittiva mbagħad eventwalment ir-riżultat negattiv għal darba darbtej. Ġifieri wara l-mewt tagħha biex niftehmu ħareġ li kienet pożittiva. Għandkom indikazzjoni kif se reġġat xi ħaġa bħal din tista' tkun xi issue ta' testing pereżempju għandkom xi ħsieb tagħmlu investigazzjoni dwar dan il-każ? Naħseb fuq il-każ diġà spjegajt li hemmhekk hija sitwazzjoni fejn diġà ġiet ukoll raw barra minn Malta każijiet fejn kienu fiequ u mbagħad reġgħu ħarġu pożittivi għal xi raġuni jew kienet għandhom il-virus u mbagħad reġa' ħareġ pożittiv, ma nafux kemm ikunu infettivi infatti f'dak il-każ. Jew inkella jista' ikun li l-persuna jkun reġa' iltaqa' ma' virus ieħor. Nfakkarkom li din tiġri f'coronaviruses oħrajn. Coronaviruses qabel beda l-COVID-19 kienu viruses li jekkуġinaw irjaħat komuni. Fisom il-kuġini ta' dan il-virus. U konna naraw li inti jekk persuna kellu rieħ komuni bil-coronavirus, jista' jkun li wara jista' jerġa' ikollu coronavirus ukoll. U allura bħalissa wkoll qegħdin inħarsu xtejt li CDC ħalli aħna nkun nistgħu propju nikklassifikaw ukoll il-każijiet li kellna simili hawn Malta. Fuq id-death rate, iva, id-death rate peress li affettwatilna numru sostanzjali mill-anzjani tagħna, infatti kontu qegħdin taraw ukoll kif kull ġimgħa kont qed nurikom kif kienet qiegħda tila l-average age tan-nies li jkunu affettwati. Fejn bdejna naraw li huma l-anzjani li qed ikunu affettwati. U hija xi ħaġa li nafu li inti għandek iktar ċans li jekk persuna huwa għandu età aktar avvanzata u iktar jekk ikollu wkoll komplikazzjoni ta' mart ieħor, hemm iktar ċans li dan il-persuna jista' jitlef ħajtu. Avolja aħna dejjem nagħmlu l-efforts tagħna u ntuhom it-trattamenti kollha li hemm bżonn anke proprju l-isptar tagħna. Bħalissiva il-14-day cumulative number of deaths per 100,000 population għal Malta hija 2.2. L-IVA hija rata li hija għolja, hemm pajjiżi oħrajn li għandhom rata iktar minn tagħna, infatti Spanja qiegħda ta' 3 u r-Rumanija qiegħda ta' 2.7. Però għalina rata ta' 2.2 rridu naqsuha għaliex kull persuna li jitlef ħajtu huwa prezzjuż għalina u rridu naraw kif nistgħu nevitaw. Salimlek, Prof. Gawci kien kutajjar, Net News, mafx tista' xittina update please tan numru ta' immigranti li jinsabu pozittivi f'pajjiżna qabel xejn. Sa inti anke llum qed illi huwa importanti rakkomandazzjoni li nilbsu l-maskri malli noħorġu mid-dar mhux dawk il-postijiet biss li qegħdin liġi. Ma nafx hekk hux qed tħares minħabba li n-numri qed jiżdiedu li l-liġi titwessa naqdaq xejn iktar u tidħol bliġi li bil-forsi tilbes maskra malli toħroġ mid-dar. U t-tieni mistoqsija, il-Ministru tal-Edukazzjoni Jon Bonnici dalgħodu qal li mhux qed tinżamm distanza soċjali fil-kindergarten għaliex ħajkun hemm differenza bejn id-desking però fuq id-desks mhux ħajkun hemm tifel wieħed jew tifla ġifieri ħajkunu f'daqqa. Qal li dan ma jimpurtax. Inti taqbel li dan se jsir taħseb li ma jimpurtax li tinsam distanza soċjali, speċjalment f'tfal ta' daqshekk żgħira, grazzi. L-immigranti bħalissa għandna 6 każijiet li huma attivi, tajb ngħidu li aħna hemmhekk ukoll bqajna nagħmlu t-testijiet biex aħna nkun nistgħu naraw
peress li huma jkunu nies li huma qrib ta' xulxin, importanti li jiġi identifikat ħalli bekk aħna nevitaw li jkun hemm iktar firxa. Fuq il-maskri, aħna dejjem qed nafizizzaw fuq edukazzjoni u anka l-importanza tal-użu tal-maskri. Bħalissa din hija qiegħda bħala strong recommendation minn naħa tagħna biex tintlibes, u rridu naraw mbagħad kemm in-nies ikunu qegħdin propju jaraw li din qiegħda propju ssir. Ngħid ukoll li aħna wkoll bis-sitwazzjoni li qegħdin, konna diġà qegħdin nagħmlu l-enforcement minn naħa tagħna, però ħankomplu nsaħħu l-enforcement li anka naqdu magħna wkoll fuq iktar areas fejn jistgħu jissaħħu wkoll dawn l-enforcement anka għandna l-leża li wkoll il-leża tkun qiegħda tħares ukoll lejn l-inforzar tal-maskri skont ma qiegħda tgħid il-liġi u aħna nixtiequ li n-nies jifhmu li għandhom jilbsu l-maskra u jilbsuha. Fuq il-kinder nistgħu nifhmu li dawn huma tfal li huma iżgħar u allura aħna rajna li xorta inti kollok id-distanza bejn tifel u ieħor, però nifhmu wkoll li fiż-żgħar huwa naqra iktar diffiċli biex tikkontrolla tfal li milli jkunu qrib xulxin. Allura hemmhekk ukoll fil-linji gwidi daħħalna wkoll il-kunċett ta' limitazzjoni ta' capping tal-numru ta' tfal fil-kinder li jkunu qegħdin ma' xulxin. Simili wkoll konna għamilna ta' child care centers. Iżda ma jkollok numri li huma żgħar, speċjalment fit-tfal li huma żgħar fejn nafu li huwa iktar diffiċli li inti tkun qiegħed tikkontrollhom kemm huma jersqu ma' xulxin u kif ukoll imma ħafna drabi jkunu qegħdin iktar jilagħbu u diffiċli tallimhom biex ma jmissux ħalqhom u affarijiet oħra, allura hemmhekk importanti li n-numru dejjem jinżamm iktar żgħir. Good afternoon, Prof. Gauci, Claire Caruana from Times of Malta. So once again, you mentioned the Parcheville nightclubs cluster, and we're still seeing cases coming out from this. And can you explain to us how this is possible, given that nightclubs should be closed and that there are strict restrictions in Parcheville? And yesterday, the ECDC gave a very bleak view of Malta. They said we're high risk, and we're among a handful of other countries that are high risk. How did we go from being the best in Europe until a few months ago to being high risk and being singled out by the ECDC? Thank you. Okay, thank you. Mela, meta konna qed nħarsu lejn dawk il-bubbles, bażikament hemmhekk inti tiftakar li aħna għandna bħalissa in-night clubs tajjeb li huma magħluqin. Però xorta qed baqalna ċertu areas bħal bars li għadhom miftuħin u hemmhekk xorta huma qegħdin bir-regoli li huma jkunu qegħdin ipoġġu bil-qiegħda u allura xorta hemmhekk jista' wkoll ikollok każ bħalma jkollna wkoll fuq il-postijiet tax-xogħol. Fuq is-sitwazzjoni ta' Malta, infatti anke r-rapport li ħareġ l-ECDC fejn l-iktar li ġibdet l-attenzjoni lejn propju din ir-rata ta' imwiet ta' 2.2 per 100,000 population pal-mettija t-tielet l-iktar għolja mill-pajjiżi tal-Ewropa, hija sitwazzjoni fejn aħna rajna li kellna sfortuna fejn kellna id-djar tal-anzjani li ġew affettwati. Kellna dar minnhom fejn kien hemm numru kbir li ġew affettwat u anke kellna xi każijiet ta' anzjani wkoll fil-komunità li ġew affettwati. Fatti rajtu l-etajiet tal-persuni li ġew affettwati u li propju mietu u dan huwa l-ikbar riżultat li qegħdin naraw ta' imwiet f'Malta. Good afternoon, Monika Ġus minn Newsbook. Għandi żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda titratta l-sporadic cases, x'inhi r-rata bħalissa tal-każi sporadiċi, x'miżuri qed jittieħdu u taħseb li hemm bżonn ta' iktar miżuri biex il-firxa titnaqqas u tonqos. U tieni mistoqsija tkompli fuq dik tal-kollega aktar kmini dwar l-iskejjel tal-kinder. Bħala awtoritajiet tas-saħħa qed ikun hemm preempting li jekk xi ħadd jittestja pożittiv mill-kinder da ħajkollu ripple effect ukoll fuq il-familjari, possibilment ħutu li jmorru skejjel oħra u ġenituri fuq post tax-xogħol, eċetera. U x'inhu jsir f'dan minn għal dal-każ? Mela, bħalissa sporadic cases aħna dak li nurikom huma l-clusters, dak li ngħidu aħna nagħmlu epilinks, jiġifieri kull każ li jkun nippruvaw naraw minn fejn propju ġie. U ġie li jkollna każijiet li wara ġranet u mbagħad tibda taqgħadhom ma' clusters oħrajn. Bħalissa on average għandna 30% mill-każijiet tagħna li huma sporadiċi. Riżet ma
kun qiegħed tnaqqas il-percentage ta' cases li huma sporadic iżjed aħjar għaliex iżjed inti meta jkollok clusters kun tista' tirregola wkoll il-firxa. U sporadic ikunu każijiet li jkunu qegħdin hemm barra u allura ma tkunx għadek sibt eżatti minn fejn ġew. Fuq is-sitwazzjoni bħalma qegħdin bħalissa aħna għandna numru ta' miżuri, għandna numru ta' liġijiet li diġà qegħdin f'posthom. U sfortunatament tara li jista' jkun hemm sitwazzjonijiet fejn dawn il-liġijiet ma jkunux qegħdin segwiti kollha. U propju għalhekk bħalma semmejt aħna ħansaħħu iktar l-enforcement. Infatti l-enforcement officers kollha tagħna qegħdin jaħdmu fuq il-COVID, imma għandna wkoll nies oħrajn li għandna minnaħa tal-Pulizija, għandna minnaħa tal-Malta Tourism Authority, għandna wkoll Transport Authority li kolli ħarsu x'qed jiġu wkoll fuq tal-linja u anka il-leża li wkoll il-leża ħadd kompli ssaħħaħ ukoll l-enforcement officers tagħha ħalli bekk nkun nistgħu wkoll nkomplu nsaħħu l-enforcement. Importanti li f'sitwazzjoni bħal din nafu li kulħadd jista' jagħmel xi ħaġa għaliha. Nafu kif qiegħda tinfirrex issa, nafu x'mezzi ta' prevenzjoni, jiġifieri għandu jiġi kull wieħed u wieħed minna li nieħdu l-mezzi ta' prevenzjoni. Għaliex meta nibdew nirrilaxxaw fil-miżuri hemmhekk ikollna problemi kbar. Infatti l-ECDC ukoll ħarġet ukoll linji gwida anke propju f'dak ir-rapport li issemma hawnhekk fejn enfasizzat ukoll fuq kif l-aħjar li jiġi kontrollat il-fazi ta' din il-pandemija, fejn semmit kemm huwa importanti l-kontroll ta' trasmissjoni fil-popolazzjoni, il-protezzjoni tal-vulnerabbli u il-protezzjoni wkoll tal-healthcare workers u frontliners għaliex dawn huma essenzjali iktar u iktar issa li propju tibda dieħel ix-xitwa u jkun hawn iktar infezzjonijiet. Semmit dak li ngħidhom non-pharmaceutical incentives, jiġifieri fejn inti interventions li inti tevita li jkun hemm gruppi ta' nies ma' xulxin u anka li daħħal dawn il-miżuri ta' mitigazzjoni. Semmiet ukoll it-testing strategy xi ħaġa li aħna bdejna mill-bidunet bħala testing strategy fejn aħna saħħaħna il-testijiet tagħna. Contact tracing ukoll kemm huwa importanti, enfasizzat ħafna fuq u aħna għandna vantaġġ ukoll li lonċjajna wkoll contact tracing app. Il-kwarantina li mill-bidunet taħna bdejna bil-kwarantina obbligatorja ta' 14 ġurnata ta' dawk in-nies li jkunu f'kuntatt ma' persuna u anka kwarantina għal persuni li huma pożittivi. Saħqet ukoll fuq l-edukazzjoni tal-pubbliku biex il-behavior tan-nies ikun mal-linji li qegħdin nagħmlu rekomandazzjoni kull darba. Okay? Semmiet ukoll iż-żgħażagħ kemm huwa importanti wkoll li aħna reach out lejn iż-żgħażagħ ħalli il-behavior tagħhom ukoll ikun mod li jkun responsabbli biex ukoll innaqsu it-trasmissjoni u wkoll xi ħaġa importanti li anke ħdimna fuqha u anke dil-ġimgħa l-Kummissarju għas-Saħħa Mentali wkoll il-lonċja wkoll il-linji gwida wkoll biex nipproteġu s-saħħa mentali. F'dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu aħna nagħmluh b'mod fejn aħna naraw kif nistgħu nipproteġu n-nies mill-COVID, kif nistgħu innaqsu l-firxa tal-COVID, imma kif ukoll aħna nkunu qegħdin nipproteġu s-saħħa in totali tal-persuni. U b'din nixtieq nirringrazzja lill-ġurnalisti li kontu hawnhekk magħna, lill-pubbliku li qed magħna l-ħin kollu. Importanti li nsegwu dawn il-miżuri, issa ġejjin fi żmien fejn nibdew nidħlu iktar lejn l-istaġun fejn ikun hawn iktar viruses, propju wkoll aħna għandna l-preparamenti lesti biex ukoll nibdew inlaqmu f'dik il-ġimgħa ta' 12 ta' Ottubru għall-influenza ħalli bekk aħna dejjem innaqsu dawn il-viruses li jkun hemm jiċċirkulaw magħna. Ringrazzjakom u stay safe.